Robert Abela ma jridx jiftaħ kawża kontra Vitals u Stewart għax jaf li huwa kompliċi f'dil skandalus illi seraq lil poplu Malti u għawċi 400 miljun euro. F'intervista li saritlu mill-professur Endro Zoppardi waqt il-programm Endro Zoppardi on RTK 103, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fakkar li kieku ma fetħitx l-inkjesta maġisterjali u li kieku ma kienx għal kawża li fetaħ id-deputat nazzjonalista Adrian Delija, kieku ma kienx toħroġ il-verità kollha dwar id-dil ta' tlestarijiet li sar ma' Vitals u Stewart. Abela ma jridx li jiftaħ kawża kontrihom għax jaf li huwa kompliċi. Mhux għalhekk Robert Abela ma jridx ifittex lil Vitals u Stewart biex inġib 400 miljun lura? Għax jaf illi hemm u kellek il-Joseph Muscat il-ġimgħa jgħid li kien hemm interessi moħbija. Kellek ammissjoni minnu wkoll li kien hemm interessi moħbija. Iġifieri. Meta Robert Abela kull darba li jgħid imma mhux 400 miljun ta' għaliex Robert Abela jew taf illi xi ħadd poġġa xi flus fil-but ukoll. Ma ħadux 400 miljun. Ma di allegazzjoni serja ħafna, għax inti qed poġġissa lill-Prim Ministru in collusion ukoll. Li mhux jien poġġejtu in collusion, poġġejtu l-qorti in collusion. Bernard Grech qal li s-sentenza li ngħatat mill-qorti u rrid b'mod ċar li Vitals u Stewart baqgħu jitħallsu minkejja li ma sar xejn. Suppost bena sptar ġdid ġewwa bdex ma miliex. Suppost irranġa St. Luke's Hospital u ġabu state of the art u standards u jibqaw ituhom il-flus. Fakkar kif lil Stewart u Vitals, Joseph Muscat u Robert Abela tawhom aktar minn 400 miljun euro. L-Awditur Ġenerali spjega li bejn l-2016 u l-2021 tajjeb il-gvern ta' Robert Abela u Joseph Muscat tom lil Vitals u Stewart iktar minn 250 miljun. Tajjeb? Tgħidli imma 250 miljun mhumiex 400. Sal-2021. Fl-2022 tom 70 miljun oħra. Fl-2023 tom 80 miljun oħra. U jiġu dawn 400 miljun. Saħaq li huwa dmir tal-gvern li jħares l-interessi tal-pajjiż fejn flok għamel dan ħares l-interess tal-investituri. U qudiem dan kollu l-Kummissarju tal-Pulizija għadu maħa ebda azzjoni. Min se jressaqhom dan nies? Il-Kummissarju tal-Pulizija suppost ressaqhom. Ma l-Kummissarju tal-Pulizija ma jrid jagħmel xejn. Il-Kummissarju tal-Pulizija kellu l-obbligu li snin ilu malli beda jsir magħruf illi hemm affarijiet dubjużi, dak iż-żmien kienu dubjużi llum ċerti, tajjeb, kellu jibda jinvestiga u jressaq in-nies. Bernard Grech qal li l-qorti weħlet l-ispejjeż lill-gvern ukoll u din hija l-akbar prova li turi li l-gvern Laburista kellu nuqqasijiet kbar għax kien f'kollużjoni ma' Vitals u Stewart. Fejn sal-lum Abela għadu ma jridx jiftaħ kawża kontra Vitals u Stewart. Dwar iż-żieda fil-minimum wage, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem jaqbel ma' kull żieda li tingħata lil ħaddiema għalkemm din se tkun waħda minima. Fakkar li żieda għall-għoli tal-ħajja u anke tal-minimum wage huwa pis li jintrefa minn min iħaddem. Il-gvern għandu obbligu li jgħin lil min jimpjega b'tax benefits, tax credits biex allura jilqa għal dak il-pis. Din hija xi ħaġa li aħna ilna ngħiduha fejn jidħol l-għoli tal-ħajja, aħna edna li l-gvern m'għandux jintaxxa l-għoli tal-ħajja. Bernard Grech semma wkoll iż-żieda bla rażan fil-popolazzjoni ta' pajjiżna, fejn tkellem dwar il-bżonn li jkollna mudell ekonomiku li jibbaża fuq il-kwalità u mhux fuq il-kwantità. U ħeġġeġ il kulħadd sabiex il-ħadd jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista quddiem Kassilja, fejn kulħadd għandu jsemma leħnu. Jekk intem xi ħaġa li ma tiflaħx iżjed għaliha, li qed tinsteraq il-flus, li qed toqla l-ħajja u inti ma tistax tlaħħaq. Inti li tixtieq tgawdi lil ulidek u ma tistax, inti li bil-paga tiegħek taħdem bil-għaqal u xorta ma tistax tgħix tajjeb. U għalhekk importanti li għada inti tkun il-belt. Marija Francalanza, Annet News.